Tlestew l-ewwel żewġ toroq residenzjali ġodda f'Għawdex li jagħmlu parti mill-proġett tal-mitri residenzjali ġdida fi 3 snin li ġejjin kif imwiegħed fil-baġġett għas-sena d-dieħla. It-toroq li tlestew huma triq Xaman f'Tassannat u triq Xandriku fin-Nadur. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri spjega li l-ħidma fuq dan il-proġett bdiet immedjatament wara li ġie ppreżentat il-baġġett permezz ta' diskussjonijiet diretti mal-Kunsilli Lokali biex jidentifikaw it-toroq li l-aktar kellhom bżonn intervent. Triq Xaman f'Tasannat hija mimlija proprjetajiet residenzjali li jista' tgawdi minn wiġġ ġdid ta' tarmak u servizzi kollha moddija mill-ġdid. Fi-triq Xandriku fin-Nadur qabel sar tarmak il-ġdid, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma wettqet xogħol fuq il-bdiet tal-minijiet tal-ilma u s-servizzi ta' drenaġġ biex jiġi żgurat li l-infrastruttura taħt l-art tkun moderna u sostenibbli fit-tul wara ingħatat l-aħħar passata ta' tarmak ġdid f'din it-triq residenzjali. Il-Ministru Camilleri saħaq li dan il-proġett qed jitwettaq f'kollaborazzjoni ma' diversi aġenziji tal-Gvern u mal-Kunsilli Lokali, bilan li mhux biss jitjiebu s-servizzi iżda jingħataw ukoll uċuħ aħjar u aktar siguri fiż-żoni residenzjali għawċin. Iż-żewġ sindki tal-lokalitajiet involuti ringrazzjaw lill-Ministru għall-impenn favur toroq ta' livelli jixraq lil Għawdex u lir-residenti ta' din il-gżira.